Oħloq bis-sima 2021, apparti l-appelli għandna ħafna mistidna speċjali bħal Mary Rose. Kemm qed gost li għandi x-xort inkunaw fil-moment li hawn Mary Rose. Veru, ħadd gost meta rajtek ħanajtek. Intax kif rajtek hawnhekk, għax l-aħħar li ltqajna kien il-ġimgħa fil-għaxija, meta kienet mistidna fil-programm li kont nippreżenta jien Serataron. U naf li se tagħmel xi ħaġa li għandha x'taqsam għar-raġuni li diska li se tkanta għandha il-kliem. Il-kliem ta' Mark il-Kram. Mark il-Kram. U mużika ta' Daniel Kauki. Silta mill-album ġdid tal-Big Band Brothers. Wow! U hija xi ħaġa vera sabiħa, għamilha taf li jiena niċċajta dejjem. Ħafna. Da fuq raġel fuq l-irġiel. Inti taħsbu vera raġel fuq l-irġiel u mbagħad tisma' jibża minn dellu, insomma, u ħafna mibħalu. Jaw, jiena waħed minnhom x'aktar. Ħalli nisimgħu il-Mary Rose waqt toħloq bis-sima u grazzi tal-li qiegħda hawnhekk m'għandna x'naf illi min qed jisegwina Gost tiegħi u ta' kull sena din maratona hija appuntament għalina fil-qalb tagħna. Eżatt. Sinjuri, Mary Rose Mallija. Mibni f'saffejn u jħossu smart, teġ kem jitkessaħ tħoss il-bart. Anke minn kliemu fermarjus, ċert minnu nifsu li gustus. Maddaqqatajn jien inħallejt, tajtanu l-wieħed jistendejt. Ma tantx issib bħal dan kull jum, nitħoss l-ispirtu fik iqum. Iddeċidejt li ċans nagħtih, taft l-okkażjoni minnu fih. Però kemm jibża mill-wirdin, ħaraf sparixxa x-raġurdin, waqt film ta' tfal bidmuħ f'għajneh, bit-tedber biex jorqod ħdeh. Taraħ ma sħabu taħsbu li jum, spiss involut f'argument sħub. Massimu tettu iżiż kemm trid, speċjalment wara tazzambit. Taħseb li raġel tant tassew, sakemm kun tafu mill-qrib sew. Obsor kemm jibża mill-wirdin, jitwerwer xjeba ġurdin. Waqfin ta' tfal bitmuħ f'għajneh, bit-tedber biex jorqod ħdeh. Mima. Jibża mill-wirdin, jitwerwer xjara ġurdin, waqfin ta' tfal bitmuħ f'għajneh, bit-tedber biex jorqod ħdeh. Għalkemm pruvajt nissapportih, issa l-paċenzja sabet il-qiegħ. Min fuq li xtaqt ikun patih, tara x'kellimtu ħalih.